qabel kont ħallelniehom. Unselmulkom sinjur nilqakom għal shooter u jekk għandhom xi ħaġa biex aħna ninvestigaw jew x'tgħidulna, ibatulna Instagram fuq Facebook. Le. Tibatunniex fuq Facebook jew Instagram għax tqabdu nidwej. Ejw inti biex ħireġ. Sar studju. Kemm jisiru studji, kulħadd jistudja fuq affarijiet differenti. Kif studjaw? Le, ma mbagħad kif ħakun taf. Dal-istudju li sar fuq sample kbir, 35,000 ruħ. Fejdaw ħalsuhom, bifni kont nidħol għalihom ħalsuhom, biex jagħmlu 6 ġimgħat mingħajr ma jużaw il-Facebook biex jineħħu l-account u mbagħad jerġa' Uġġara. U da m'għamlux jiġifieri f'ġimgħa normali, għamlu eżatt qabel l-elezzjoni Amerikana. Seppar jagħmluha u Malta qabel l-elezzjoni jew qabel Eurovision ara kemm tolqoslok ansja ta' żgur. Tafli fuq hekk kienet il-ħaġa ġifieri inti jekk tneħħi l-Facebook jew l-Instagram bħalma aħna morru holiday biex nistrieħu. Tista' tneħħi dawn il-social media u TikTok. U jgħidlek is-saħħa mentali. Iwa, jnaqqaslek l-ansjetà fil-verità. U l-Maltin kapaċi jagħmluha ħammur nista'. Jew kelli ngħidlek isma' tiju li għal-ġimgħa l-mowbajl u tinsieħ. Mhux possibbli. Mhux possibbli. Le. Għaliex le? Għax ma nix mingħajru. Ma tgħix mingħajr. Poġġilek mod ieħor. Mobile ħallulek biex iċċempel biex tidħol l-iskola u imma ma tistax tuża Instagram u Facebook toqgħod. Għal-ġimgħa? Issa kunu għafu li jekk tagħmlu ġimgħatejn mingħajr mobile suppost ħossukom iktar ferħanin għaliex taħseb. Għax tgħod iktar ħajja mingħajr mobile u hekk. Jekk tużhom kull ġurnata u tkun drajthom, probabbli ħossok iktar ferħan bihom. Naqas jekk tipprova taqtagħhom għall-ewwel tiddejjaq mingħajrhom. Tħoss iktar il-ħajja ta' madwarek biex dejjem. Mela mhux nagħmluha bħalma marru holiday ħanaħu ġimgħa mingħajr Facebook, mingħajr Instagram. Nistgħu nippruvaw. Ola sa nitkellmu dwar saħħa mentali ġejt għandkom għax intom l-esperti tajjeb. Is-social media taffettwa s-saħħa mentali tagħna. Iva, infatti is-social media l-lum il-ġurnata l-mobile ħin kollu magħna u tajjeb li naraw ftit kif jaffettwa s-saħħa mentali tagħna. Tajjeb naraw li hemm kemm l-aspetti pożittivi, ġifier ma narawx biss in-negattiv, huwa il-mod kif aħna nkollu nikkumparaw lil nafusna. Ara dawk marru holiday, ara dik kemm għandha libsa sabiħa, forsi jiena ma naffordjaħiex, ma apparti minn hekk ukoll hemm ċertu affarijiet li jkunu mhux reali, ma jkunux vera. Allura dak li jkun ħadd affettwa ovvjament is-saħħa mentali tiegħu. Su wieħed tajjeb li jara ftit fuq miżin x'intenzjoni għandi jiena li nagħmel użu minn mezzi soċjali, x'qed titini lili, kif qed jaffettwa lill-burdata tiegħi. Jagħmel sens forsi li bħalma nieħdu holiday biex nistrieħu. Tgħid isma' ħanagħmel ġimgħatejn mingħajr Instagram mingħajr Facebook. Tagħmel sens. Tagħmel ħafna sens. Infatti anke riċerkaturi li inti la darba tajt ftit mill-realtà tal-użu tal-mobile ħanajdu hekk, tista' terġa' tiġi iktar isu connected mad-dinja ta' madwarek. Meta inti taqta' anke moħħok ħajkollu iktar ċarezza, iktar clarity u tħossok aħjar li qed tgħix il-mument mingħajr ħafna distractions u nies li qegħdi jistennew fuq dan l-imbirek mobile. Kemm importanti li nieħdu ħsieb is-saħħa mentali tagħna u li nomu hija xi ħaġa importanti ħafna. Kif qibis fuq l-hawn, x'għandu x'jaqsam l-hawn? Għax jiena mort qatt nara l-anzjani jomu. X'għamel? Bis-serjetà, Qegħdin il-pixxina tal-qroq u għandna ħafna ħbib tagħna hawnhekk qegħdin jomu. Ħana naraw ftit x'joqogħdu jagħmlu meta jiġu hawnhekk. Rom, Inti s-supervisor ġitara da x'joqogħdu jagħmlu hawnhekk? Nagħmlu naqra eżerċizzju. U kull kemm tiġu? Jgħid skont dik tad-dipartiment tagħna fejn dan jkollhom bukjati u hekk. Jiena naħseb ittuhom il-ħajra biex jibdew jagħmlu dan l-eżerċizzju għax il-hawn huwa importanti ħafna. Ħafna iktar minn eżerċizzju ieħor. Għax inti toqgħod l-ilma u inti fl-istess l-eżerċizzju iktar ikun iħfef għalik. Anke jekk forsi l-mobilità tkun naqset xi L-eżerċizzju tajjeb mentalment, fiżikalment u anke tagħmel ħafna kumpanija ma' Alfred qed tieħu gosthom. ħafna. Nistgħu nirringrazzjaw id-dipartiment li joffrulna dawn l-eżerċizzi. Grazzi għad-dipartiment. U dak sinjuri kien shooter tal-lum, La tfajnja fuq l-hawn. Taf kif jomu imnaċ?
ċiċifiri. Kif jowna? Isma vera sufijin, imma ma nkunx nafu jennaċ kif. Bajlek? Backstroke, backstroke, backstroke. Ciao, nara l-komada, bye, bye.